Kom aħwatana li qegħdin biħġarkom tistennew il-minuti kif nagħmel jien meta jkolli noqgħod id-dar għal xi raġuni oħra biex nisma' l-kelma ħajja u qaddisa tal-mulej. Meta konna qegħdin hawnhekk qabel ma ftaħna llum l-aħwa, għadni kif għattilhom illi l-kelma tal-lum semmejta nikbru b'saħħitna fil-mulej bil-modija taż-żmien. U għandkom ngħiduli, imma d-dinja mhux hekk tagħti. Għaliex id-dinja iktar kemm nikbru fi żmien jekk ikollok 40, tax differenza meta kelli 20 kemm kont ħafifa. Meta jkollok 50, x'differenza meta kelli 30 u anke 40 aħjar minn 50. Meta jkollna 60, nibdew ngħidu ajma 60 sena qed nixxieħ. Mhux ta' bxejn il-ġenituri tiegħi kienu jgħiduli ħanpoġġi għax għajjejt. Aħseb wara 70. U nies li għandhom 80 u llum anke 90. Niftakar in-nannu tiegħi kien jgħid li għandi 90 sena, inħossni b'saħħti, imma lef l-istess ħin għax mentalment għadni b'saħħti imma fiżikament xejn maħna. U d-dinja hekk tagħti l-aħwa. Għaliex iktar kemm nikbru fl-età, il-ġisem aktar jiddajjef, aktar jidbiel. Imma fl-ispirtu il-biċċa ma taħdemx hekk. Għax iżjed kemm nikbru fl-ispirtu, iżjed nissaħħu fil-mulej. U iktar kemm inkunu kbar fl-esperjenza u fil-maturità u fil-qari tal-kelma, tant inkunu b'saħħitna li ħadd u xejn ma jisna jelibna. Amen. U għalhekk aħna maħniex tad-dinja, għax fil-waqt li r-regoli tad-dinja huma X, Y u Z, ir-regoli tal-mulej huma kollox kontra. U għalhekk aħna rridu nkunu mwilda mill-ġdid, għax trid tkun biss li aċċettajt il-Ġesu bħala s-sit tiegħek u s-Salvatur tiegħek biex tesperjenza din il-ħajja daqshekk mimlija fejn iktar kemm tikber minflok gerger u tajt ma kif għajjejt, iżjed kemm tikber tajt xi pjaċir iktar qed nissaħħaħ. U kif qed nissaħħaħ? Kif jista' jkun li qed nikber u qed inħossni iktar b'saħħti milli kelli 20 sena, milli kelli 30 sena li kont għadni ma nafx is-Sinjur, milli kelli 40 sena? Kif jista' jkun? Jista' jkun għax fil-kelma tal-Alla l-mulej jagħtina l-ingredjenti u n-nutrimenti ċari ta' kif inkunu b'saħħitna. La jien minix nutritionist, assolutament minix. Imma kieku kontx nutritionist fuq television kont ngħidilkom kulu l-frott, kulu l-ħaxix, eliminaw dak kollu li mhuwiex tajjeb, li huwa jħaxxen, li huwa bla sens, ix-xaħam u tara kif tgħix aħjar. U l-mulej jgħidilna, il-frott tiegħek ħalaqtulek jien. Il-ħaxix għamiltulek jien, il-laħam tiegħek ħlaqtu għalik għax kelli lilek f'moħħi minn qabel ma krejajtek u għalhekk għandna bżonn inħarsu lejn il-kelma tal-Alla u naraw x'inhuma dan nutrimenti. Min irid ikun jaf biex inkunu dejjem iżjed b'saħħitna. Amen. Ejja naraw. Mela morru flimkien. Kolossin 1:11. Għattilkom illum li ftit fil-ħin tiegħi se ngħidtilkom ħafna ħanaddilkom ħafna skritturi għaliex il-mulej biss huwa dak li jagħtina il-melħ tal-art. F'Kolossin 1:11 Pawlu jgħidilnek titwettqu tarawha min qiegħed hemm. Titwettqu bil-qawwa kollha, ismawha. Titwettqu bil-qawwa kollha li tiġi mill-qawwa tal-glorja tiegħu biex tkunu tifilħu iġġarbu kollox bis-sabar. Smajtuha? Mela, il-mulej jgħidilna f'Kolossin permezz tal-Apostlu Pawlu. Kif nitwettqu bil-qawwa, imma minn fejn ħad tiġi l-qawwa?
mill-qawwa tal-glorja tiegħu biex inkunu nifilħu. Nifilħu għal xiex? Għal dak kollu li x-xitan jibat fil-ħajja tagħna biex jaqtanna qalbna, biex noqogħdu nibku, biex nitħassru lilna nfusna, imma le, għalina li nsara verament Kristjani li għandna l-mulej bħala sidna, iktar kemm jatina, iżjed kemm il-mewġ ikun qawwi, iżjed niftakru li n-nies Alla bħal m'għamel Kristu, għax aħna bħal Kristu fl-art, x'għamel? Mexa fuq l-ilma. X'għamel lat-tempesta? Iskot, siktet. Il-mulej darba minnhom fl-ispirtu tiegħi jista' jkun li għattilkom l-aħħar darba, imma kont qiegħda quddiem il-baħar darba minnhom u qed nara ħafna mewġ u ħafna maltemp. U rin il-mulej li n-nies tad-dinja jibżaw minn dak il-maltemp u jipprovaw jimxu fis-sod, jippjovaw jimxu fl-art, però li ma jafux huwa li anka l-art għalihom mhijiex soda, għax fil-mument tal-ġudizzju l-mulej ħajeżżes l-art u kulħadd li m'għandux il-Kristu se jiteżżes u jitwerwer. Imma n-nies li mhumiex li m'għandhomx din il-biża, in-nies li huma Alla ma jistgħu qatt jibżaw mit-tempesti tal-ħajja, please, għax nissuperawha permezz tad-demm tal-ħaruf. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li intom qed tismawni u ħankompli naqra l-iskrittura ta' Kolossin 1:11 u ħankompli naqra għaliex din li ħanaqra issa se tkun is-sorpriża li l-missier irid jagħtina l-aħwa fl-aħħar, li l-missier irid jagħtina fl-aħħar u naraw għaliex huwa importanti li nieklu dawn in-nutrimenti tal-mulej u l-ingredjenti tajbin għal xiex. Bħalma d-dinja tgħidlek biex inti tkun b'saħħtek, ħanaraw mhux għas-saħħa biss spiritwali biex nifilħu għal maltemp u challenges li l-għadu jipprova jġibilna, imma x'għandna xi ħaġa li għalissa missa ngħidilkom, imma ħankompli naqra. Ifirħu l-aħwa. Ħankompli hemm. Kolossin 1:11. Ifirħu l-aħwa u roddu ħajl il-missier li għamilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. Għaxu ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu kif rajna fil-kanzunetta permezz tad-dem tiegħu il-maħbub li bih għandna l-fidwa u għandna l-maħfra tad-nubiet. Mela mhux biss il-mulet jurina kif nissaħħu u ħanaraw kif. Fil-fatt il-bira ktibt 10 punti u di żgur mhijiex xi preach li smajta minn ħadd, smajta minn l-Ispirtu Alla 10 punti illi ktibthom malaj bil-versi biex isaħħaħ lil mulej l-argument biex jurina kif għandna nitwettqu u biex jurina kif għandna nroddu ħajr għal dejjem. U fil-fatt fil-waqt li qed nitkellem fuq il-kelma inroddu ħajr bl-Ingliż give thanks. Natu ringrazzjament. U fil-waqt li huwa sabiħ l-aħwa, illi aħna kuljum nirringrazzjaw l-Alla tal-ġurnata. Fil-waqt li huwa sabiħ li ngħidulu grazzi li l-ħnina tiegħek hija kbira kuljum, kollu sabiħ. Però il-fom mhuwiex biżejjed biex il-mulej jara il-gratitudni tagħna. Fil-fatt, din inħobb inqabbilha ma' tfal tiegħi. Meta jgħidu li mami, thank you for what you do for us. U jiena nieħu pjaċir, nitla s-sema, għax ngħid xi ħlew qed japprezzaw. Imma mbagħad fejn induna li l-gratitudni tagħhom hija ġenwina. Ninduna fl-azzjoni. Għax meta xi wieħed minnhom xi ngħidlu xi ħaġa jitlaq jiġri u jobdejni. U forsi ieħor jew mhux dejjem l-istess ovvjament, ma jobdilix. Ngħid basta da, għalli thank you and I appreciate u l-mument li kelli bżonn ma qamx biex iġib li xi ħaġa x'għajjejt fil-għaxija ma niflaħx iktar fiżikament.
Imma meta jiġi xi ħadd minnhom u jgħidli x'għandek bżonn mami, ħalli u ngħidlu xi ħaġa u jagħmilili. Ngħid xi pjaċir ġenwinità. U jiena bħala ngħid hekk. Aħseb wara l-missier twajjeb tagħna. Meta ngħidulu grazzi mulej ta' dal-jum, grazzi ta' filgħodu, imma fl-istess ħin waqt il-jum inkunu qed nruħ il-grazzja kontinwa billi ngħixu ħajja b'karattru ta' gratitudni kontinwa. Taraw id-differenza? Ħanaraw kif. Mela l-aħwa. Ftit ilu aħna ċelebrajna ċo iktar mill-li Malta ma tantx daqshekk popolari. Imma l-Amerika u pajjiżi oħra għandhom il-festa ta' Thanksgiving. Ftit jiem ilu kienet f'Novembru, fl-aħħar ta' Novembru. U f'dil festa ta' Thanksgiving tajġ kemm jagħmlu ikel u ċelebrazzjoni sabiħa. Bħalma aħna niċċelebraw il-miliet. Għaliex it-Thanksgiving jridu juru l-ringrazzjament mhux mal-maħbub tagħhom biss, mal-familjari, mal-ħbieb, ma' dawk kollha li fil-ħajja tagħhom kienu b'xi mod jew ieħor importanti, anke fil-mument ta' bżonn sabuhom. Mela nagħmlu ċelebrazzjoni. In-nies tad-dinja jafu jagħmlu ċelebrazzjoni Thanksgiving. Aħseb wara aħna l-Kristjani kemm importanti għalina li nagħmlu ċelebrazzjoni ta' ringrazzjament mhux fil-jum imma kull jum. U ħanaraw kif. Mela waħda mill-ewwel ingredjenti li l-mulej jgħidilna irridkom tagħmlu biex ikolkom karattru ta' gratitudni u nara li l-grazzi li intom qed tgħiduli ta' filgħodu jew ta' filgħaxija hija ġenwina huwa li aħna niżviluppaw u ħanamel highlight u underlined taħt il-kelma niżviluppaw għax ma tiġix hekk bħal meta inti tikber biżmien karattru ta' dusija. Fi żmien, forsi meta ma konniex għadna nafu l-mulej, konna naħsbu li xi ħadd dusija kien ikun hekk, miexi hekk, dak qaddis ta' qaqqas jitkellem. M'għandux jaqsam xejn mal-qdusija li l-missier jgħidilna li għandna jkollna. Mela, iftħu l-kelma. Ħanaraw x'jallimna l-mulej fuq il-qdusija. Morru l-ewwel Pietru. L-ewwel vers 13. X'tgħidilna l-kelma? Għalhekk kuti. Isimgħu l-Evanġelu kemm sabiħ. Kunu imħażmin bħal meta trejnjati imħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox. Rżina ġifieri rażan. Ikonna rażan f'kollox jekk għandek inti ħafna ġuħ kull kemm għandek tiekol, mhux iżjed għax taqalaw. F'kollox għandna jkollna rażan, dik hija parti mill-qdusija. Anka li nieklu nuru l-qdusija lill-mulej. Ħanarġa' naqra. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ, trejnjati fir-ruħ, irżina f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li għad tingħata meta jidher Ġesu Kristu. Għax għandhom ngħid tgħiduli imma għalfejn irridu noqogħdu niċċaħdu minn dak u mill-ieħor u ma nagħmlux dak li fetlinna u li għandna update. Għax il-kelma turina li t-tama tagħna qiegħda fil-mulej li sejtina il-premju skont kif għexna. Unkompli naqra vers 14 jgħidilna bħala wlied obbedjenti għejxu kif għattilkom fuq it-tifel, nieħu pjaċir tfal narhom obbedjenti, tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel meta konna għadna ma nafux il-mulej, imma qalilna meta kontu għadkom tgħixu ismaħħa. Anzi daqar minni għax jien għattilkom meta kontu għadkom ma tafux il-mulej bil-pulit. Imma l-kelma Alla qalilna meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom. Dan aqwa. Straight.
Għax tajdu lill-pastor straight. Il-mulet jitkellem, meta tkuntu għadkom permezz ta' Pietru, tgħixu fl-injoranza tagħkom. Jekk xi ħadd tgħidlu ignorant, kont ignorant, jieħu għalih. Imma l-kelma talla qed hemmhekk biex iċċanfar ukoll. Meta kontu għadkom fl-injoranza tagħkom, intom bħali l-ewwel waħda, ma kontux imħażmin ġifieri trejnjati li noqogħdu lura mill-ġibdiet tal-ġisem, ma kontux imrażna għax li għandna btejt nagħmluh u ma jimpurtana minn ħadd. Immissa li poġġejna lis-Sinjur bħala Alla sitana li irrid jien u mhux iżjed jien u qed jallimna kif għandna nagħmlu. Niftakru illi mhux sempliċiment għax iridna noqogħdu hemm bravi u tagħmlu x'hekk u tagħmlu x'hekk, imma raxanna bħala eredità u se naraw x'inhi l-eredità tagħna ara l-xiex qegħdin naħdmu għax għalkemm aħna is-salvazzjoni hija biss bil-grazzja tagħna u mhux b'emilna kif konna naħsbu fi żmien l-antik fl-injoranza tagħna. Imma l-emil tagħna ikompli ovvjament ma dak li aħna nemnu u nuru l-obbedjenza veru, jiġifieri bl-emil tagħna qed nuru l-ġenwinità jekk aħna maħniex tad-deb veru jew artifiċjali li nistgħu narmuh bħal dak iċ-ċurkett li swiet. Ejja nkomplu naqruh l-aħwa. Għaliex din l-iskrittura meta qalilna meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom, iżda bħalma qaddis u dak li jsejħilkom mela minnu l-ewwel qaddis. Alla u aħna rridu nkunu bħal Kristu qaddisin. Bħalma qaddis u dak li jsejħilkom kunu intom 1, 2, 3, 4, 5 kollha ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom għaliex hemm miktub kunu qaddisa il-mulet jgħidilna għax qaddisjien. Mela jekk intom tridu veru bħali l-ewwel waħda tagħmlu x'aħjar minnkom, impoġġu lil Ġesu bħala s-sit tagħna m'għandniex għażla oħra illi femilna bil-fors mhix choice inkunu qaddisin. U qaddisin kif għattilkom mhux artifiċjali nagħmluha ta' ġwejda ta' parsi u mbagħad fid-dar nagħmluha tawliet ix-xutan. Ftit ilu kont qed nitkellem anzi ma' oħt ġenwina grazzi mulej għaliha. U din l-oħt għandha revelazzjoni vera ta' minnu Ġesu. Huwa veru s-sit tagħha u tant birikni li ħafna drabi ngħidilha l-oħt li kieku kollha fil-Knisja jkunu bħalek għadek ma tafx kemm nidbirku u kemm inaqsunna x-xogħol. Grazzi mulej, jalla tibqek u tkompli tissaħħaħ u timmatura bil-modija ta' żmien. Għax qatt ma nafu biżżejjed biex ma naħsbux u ma niftaħrux li aħna xi ħaġa. Niftaħru biss fil-mulej. U di l-oħt, għalkemm ma ħadx il-permess minn għandha biex ngħidha, imma naf li se tieħu pjaċir u sorpriża jekk ngħidha, qed hawnhekk, qalt li x'differenza llum. Meta jien imwilda mill-ġdid, minn meta kont qabel bit to piece fuq il-beach, nitkessaħ warani mixja u iktar kemm nara xi raġel gustus iktar ngħaddilu dritt u nipprova nitbissimlu. U llum li naf il-mulej qalt li mhux biss nilbes il-maljaġġ bil-fors meta tkun is-sajf imma nilbes flokk fuq il-malja, ninżel niġri biex nom għax nieħu pjaċir nom u x'nitla nkun żgur li niġi kkaverjata b'tali mod li jekk nara xi raġel ħares lejja imbaxxi rasi laqqas biss nitbissimlu. Għalt li din hija d-differenza bejn il-ħajja li kont qed ngħix qabel u l-ħajja tal-lum. Għalt li għax bħal ħadd ieħor kont kiesħa. Aħna mingħajr Kristu kisħin. Aħna mingħajr Kristu prideful. U jekk hawn xi ħadd jgħidli tkellem għalik, taf x'ngħidlu? Ngħidlu jiddispjaċini. Għax jekk inti għadek m'intix aware li inti kiesaħ, prideful u li taħseb li ma tagħmilx dnubiet, ngħidlek kemm inti mqarraq, għadek la biss taf lilek innifsek u l-wej kif tidher quddiem Alla maħmux bħal biċċa maħmuġa u laqqas taf il-dak li ħalqek li għad trid tagħmlu sidek. Qed tifhmuni l-aħwa.
Mela dik hija d-differenza bej persuna li hija mwilda mill-ġdid u le, irrażna f'kollox, fl-emil, fil-ħwejjeġ, fl-ikel, fid-drogi li tistajdilhom ċaw ċaw, fix-xorb, bella nixrob naqra jkollna okkażjoni. Ftit imma, mhux li tispiċċa f'sakra ma tara xart u taħseb li inti talla. L-aħwa, jiena sibt skrittura li ħoġbitni ħafna. U qabel ma ngħidilkom, din l-iskrittura li għadni kif rajtilkom mill-ewwel Pietru 13, tfakkarni f'Rumani. Nafuha din l-iskrittura. 12, vers 1 u 2, meta jgħidilna offru ġisimkom sagrifiċċju ħaj u qaddis biex tarfu dak li hu sewwa, dak li joġob il-Alla. Sewwa? Issa, ma l-ewwel ingredient biex ikonna karattru ta' gratitudni ħalli nkunu ġenwini f'meta filgħodu ngħidulu grazzi mulej u għattilkom li għal-qdusija, żitt skrittura li għalkemm ma tgħidilniex godliness, imma tgħidilna wkoll li aħna għaddejja ngħixu bħala għaddejja tal-Alla. Għaliex li inti tkun qaddis, jiġifieri set apart for the Lord, tfisser li inti tkun qaddej tiegħu, għax qaddej huwa xi ħadd illi jaqdi lil Sidu. U għalhekk nixtieq nikkwotalkom din l-iskrittura l-aħwa. Ngħixu bħala qaddejja tal-Alla li hija mill-ewwel Pietru wkoll, imma d-darba hija tieni. Morru warawha. L-ewwel Pietru tieni vers 11. Huti, eżis. Isma kif kellimna l-mulej. Eżis għalih. Nitlobkom biex bħala barranin u orba u minn ma jafxini bil-Malti, ma pilgrims. Ok? Bl-Ingliż. Tiċċaħdu, għara kemm simili, bħala qaddejja li għandha x'taqsam mal-qdusija. Tiċċaħdu mix-xewqat tal-ġisem li jitqabdu kontra ir-ruħ, kontra xulxin. Vers 12. Ġibu ruħkom sewwa, qalb il-pagani, biex jarawna n-nies, min ma jemminx, biex jekk huma jgħidu fuqkom, l-aħwa, taf kemm jgħidu fuqna, bħalli kieku kontu nies ħżiena, jaraw sewwa l-emil tajjeb tagħkom u jsebħu l-Alla meta jasal jum iż-żjara tiegħu. Trid ngħidilkom esperjenza li għaddejna minna dal-aħħar 10 tiem. Jien l-pastor u fiha fakritni din l-iskrittura, samta ma xi żewġ taħwa biss. Imma vera fakritni fiha għax din l-iskrittura qaltilna biex l-imġiba tagħna qudiem il-pagani make sure li tkun tajba għax it-tir tal-pagan, il-ħsieb ta' min huwa tax-xitan, biex xitan fihom jipprovokana biżżejjed iqabbad in-nar biex jagħmlu b'xi ħaġa apposta biex imbagħad jekk int jitlalek għax ikunu insultawk jew bagħadhom jixxejru, it-tir tagħhom ikun għalhekk irid inkunu astuti. Basta dak jipritka l-Vanġelu, basta dik ixxandar il-kelma tal-Alla, ara kif ġibnija. Mela hawnhekk qed jgħidilna biex inkunu qaddisa, kunu żguri li quddiem il-pagani, in-nies tad-dinja, l-imġigba tagħkom tkun veru qaddisa, ħalli jekk jgħajrukom jibilgħuha kif ngħidu bil-Malti, fis-sunnara, letteralment, u ma jkollhom xejn jgħidu fuq hekk. Assolutament, għax ma jartomx lura. Mela ħanejdilkom x'ġranna f'dan l-aħħar ftit jiem. Mela jinfettilli. Forsi għadni daqsxejn l-antika. Imma inħobb għadni nikteb ftit kartolini, llum kważi nqataw il-kartolini u bil-Facebook u l-Google u da. Imma xtaqt li nżomma din għasiret ngħidilha tradizzjoni, il-mod kif nikkomunika ma' qrabati ta' barra minn Malta. F'kull miliet aħna mdorrijin nikdbu lil min jiġi minni tal-Awstralja, li ma narhom ħafna. U nuħu pjaċir, kif intom, insomma, hekk, naf lillum kif qed ngħidilkom inqatat imma
choice, neħu pjaċir. U ngħid xejn tkun skuża biex naddilhom naqra kelma talla xi ħaġa. Il-mulej magħkom, nispera li xi darba naraw il-xulxin u jalla l-mulej tina sena aħjar milli kellna fil-paċi tiegħu imqar kelma, forsi timbett. U ktibt 4 kartolini l-izzijiet u fettilli mmur il-posta. Għax ma ħallejthomx b'xejn, ma rridx nikteb kartolina biss, rrid nibatilhom xi ħaġa żgħira hekk biex mhux jarawha ta' soltu. Ara x'batitilna, artikka. U qatt mela ħammur kolli mmur il-posta u kolli mmur niżilha. Tajjeb, ikemmi. Mela fil-posta kien hemm queue. U jien qatt wara l-queue bħal nies. Mhux se nippretendi li jien xi ħaġa speċjali iżjed minn ħadd ieħor għax nippritka l-Evanġelu naqbes in-nies, anzi bil-kontra. U jiena mort mar-raġel tiegħi u għalli daqġej ilħaq inżel. Ħammur nipparkja ta' fint Malta mhix easy li tipparkja. Għatlu orraj, għalli issa niġihdek, għatlu orraj. Nistenna, dan ftit biex jipparkja. U fl-aħħar wasal it-turn tiegħi. Għattela daw jekk jogħġbok, mela sadattant jasal il-pastor tagħkom. Ġiħdejja, normali. In-nies, jent, x'min għalek li jent tat-television aqbżinna l-barra mill-posta law. Tal-posta kienet qed twaħħal il-bolli, waqqas kienet taf x'inhi tagħmel. Tħawdet dit-tirtrijat. Għattila jimporta kemm huma, għalt li xinu għattila kemm huma dawk li salaw bżinna l-barra jintaw tal-Evanġelu, marriduk xawġew, barra, ħares li jew. Għallom din mara tiegħi ta' x'jimportana li l-mara tiegħek tistenna fil-queue bħalna kollha. Għallom, min mindulaw? Il-mara u ir-raġel fil-queue ma jistawx ikunu fl-imkien. Ir-raġel titfa' fuq wara u l-mara titħallija quddiem. Jien bdejt nagħmillu hekk. Gur walking love, għax taf x'inhu t-tir tagħhom, ħalli jgħidulu basta jekk jitlalu xi waħda, basta u bdejt intih. U kien hemm waħda qaltlu marriduk xaw lilek, int fanna fuq barra. Kien hemm raġel qallu qed tagħmilli n-nervi. Kont se ngħidu da żgur li jagħmillek in-nervi l-Ispirtu tal-Alla. Għax it was not about il-posta, kien l-Ispirtu. U jiena qatt x'għandi nagħmel f'dan l-istadju. Walk in love. Dak ħajibda jieħu awtorità, nieħu awtorità kontra l-ispirtu ta' konfużjoni f'isem Ġesu Kristu tħallu mill-awtorità bħalissa. Għattila, skużani, sinjura, dak ma jafux x'inhu jiġri fil-awtorità, probabbli jaraw arroganti mbagħad dak il-ħin, anke jekk ma jkunx. Jien għattila asma' sinjura hi. Xi trid int qabżiti? Qalt li hekk. Għattila asma' sinjura hi. U ħares lejn ta' warajja, tlu asma' sinjur. Għatlu jiena mux qudiemek qiegħda, mux bħal ħaddieħor stennejt. Għattilhom naf li bħalissa l-ħajja qiegħda tali. Li kemm din il-problema li kellna tal-virus u COVID u kulħadd ġewwa għamlet tensjoni kbira lin-nies. B'tali mod li n-nies minflok għadhom iħobbu l-xulxin, iridu jaraw mhux ix jaqbdu biex jiżvugaw. Għattilhom skużani ta' Mrs. u skużani Mister. Għattilhom għal-ġid tagħkom infuskom u ta' saħħitkom, mhux aħjar tikkalmaw daqsxejn. Ħarsu u ma stax għajdu oħra. Mbagħad inqeda li kellu xi ħaġa wkoll. Biex tiċċajta insomma kellu xi kont miegħi. Għaltlu dej tal-posta, għaltlu ħatħallsu? Għaltlu jew int. Għalla aħna mhux xorta ħaġa waħda miż-żewġejn. Għaltlu jekk ħaġa waħda tħallsu mela mhux int. U kulħadd jisma' u jitħaq u għattilhom u hekk jien anke tal-posta waqqajtiel għattilhom kemm nieħu pjaċir bis-sense of humor, għattilhom dik sabiħ li niċċajtaw, mela nillitikaw.
U ma jistaw jgħidu xej u dak intih bis-sieq. Walk in love, walk in love, walk in love. Inselmilkom għattilhom il-ġurnata tajba u tlaqna l-barra. Dak ħares lejja, għatlu x'tagħmel. Għatlu niftakru. F'pliema ġlieda qegħdin niġġieldu. Niftakru li da kollu huwa l-Vanġelu tal-Alla. Iva, li jekk inxandru l-kelma tal-Alla u jekk nagħmlu dak li jridna l-mulej, id-dinja ma taħmlekx. U hekk anke lilhom għattilhom ħanajdilkom ħaġa, għattilhom jiena ta' parsi waħħalt fil-COVID. Għattilhom fi żmien qabel dit-tensjoni kollha li ġrat fid-dinja. Għattilhom u kont inkun fuq it-television u hekk. Qed nkellimhom ta' daw jgħidun nkellimhom. Għattilhom kulħadd kien isellimli. Għattilhom jiftħu li l-bib veru, anke Murawde, xara Marjella jieħu kafè magħna. Għax qabel kont diġà fuq it-television. Għattilhom u kont nieħu pjaċir niġi maħbuba. Għattilhom illum id-dinja kif saret, kollox upside down. Mhux sabiħa hekk ta' għattilhom la għalikom u laqqas għalina. Imma m'hemmx tagħmel dik il-ħajja li qed ngħixu. U ma jistgħux jitkellmu. U ħriġt il-barra u grazzi mulej, kunt sodisfatta li Ġesu Kristu tani l-għajnuna li naġixxi bimħabba lehom minflok indendilhom. Nuża l-psikoloġija lil mulej tani u l-kelma tal-Alla naturalment mhux il-psikoloġija biss biex lilhom nikkalmhom u biex ma setgħux jgħidu kelma oħra. Mhux qed niftaħar fiha nnifsi, niftaħru biss fil-mulej għax l-erfi tijunna Alla, imma hekk irridu nagħmlu l-aħwa. Għax jekk le il-kelma tagħhom lesta basta dawk mhux ta' River of Love basta. U jwaqqawlek it-testimonjanza. Ftit ilu kien hemm oħt li l-istess marret lana fil-posta wkoll, fil-post tagħha ma nafx fejn marret, u rat xi tifel żgħir. U oħtna mhux qiegħda hawnhekk bħalissa ma qalt li din l-istorja x'kienet ukoll imweġġa b'xi mod. U l-istess ġurnata tal-posta kienet jien kont għadni kif tħalt id-dar wara tbaqbi. Dik kienet għadha kif ċemplet li għadli ħara xi ġrali paster. Għattra xi ġralek. Qalt li mela mort ma nafx hemm marret għadja. Qalt lu kien hemm tifel żgħir bil-maskra. Qalt lu jien x'in nara tfal niġġennen. Qalt għax tant inħobbhom. Qalt li nassoċjhom mal-mulej meta għallhom ħallu tfal jiġu għandi. Oh, xin qalt li rajtu l-dat tifel kien man nanna tiegħu. Qalt lu di biex tibda tevanġelizza, ħankunu d-dawl tad-dinja. Qalt lu inti tħobbu l-Ġesuħi. Hekk qalt li qalt lu. U dak it-tifel ħares leha. Ġiet in-nanna tiegħu, qabditu, resqitu, isim qaraw l-ispirtu. Qaltilha tiġix tgħidli li int minn ta' dawku? Qaltilha tal-pastor x'ismu Gordon? Qaltilha ta' River of Love? Qalt li naħsibt li ħatajdli xi ħaġa sabiħa. Qaltilha iva hemm immur. Ara żul minn hemm, ejja ħej, qaltlu il-tifel, qaltlu daw in-nies ma nkellmuhomx għax għandhom Alla lihom dawk mhux bħalna. Ejja nitilqu l-barra, ħej, ejja nitilqu. Qalt li ara xi ġrali pasta għattilha mela qegħdin tajjeb, għattilha jien għaddejja l-posta għattilha u inti għaddejja fejn kont. Però x'għamlet? Ma ħaqqaqtix magħha li ħsibta ħatajdli xi ħaġa sabiħa x'ta' River of Love, mhux ejja nitilqu l-barra x'qisna għandna l-pesta. Mhux hekk jgħidulna l-mulej jgħidilna li jekk intom tiegħi id-dinja ma taħmilkomx għax l-ewwel ma ħamlux lili, imma trid tkun ġenwina. Jekk ma tkunx ġenwina l-ispirtu l-ieħor ma se jibża minnek u jitlaq il-barra. Amen. Mela ejja nifirħu u ngħixu ħajja ta' qdusija mal-pagani ħalli jaraw il-frott. Tajjeb? Stadni fl-ewwel punt għattilkom għandi 10. Ħanaraw sa fi ħanazal. Next point. Grazzi mulej. Warbu mela. L-ewwel Pietru 2. Warbu mela. Morru, l-ewwel Pietru 2. Bat ma Pietru llum. L-ewwel vers. Ħajma, llum. Il-ewwel vers. Ħanaqra. Warbu mela. Xirridu narġaw warbu. Il-bot minnkom. Għalinna l-mulej mux warbu biss, il-bot minna l-min.
kull ħażen u kull erq. Xwarbu għalinna l-mulej? Ismawa, tnaqra l-ewwel Pietru 2:1. Il-wiċċ bieħor u lejra u kull xorta ta' tqasqis. Bħal trabi ta' twelid, ix-xen u għal-ħalib safi, il-ħalib tar-ruħ biex bih tikbru, aħna mhux li nikbru qegħdin nitkellmu is-suġġett tal-lum bħajja ta' ringrazzjament u karattru ta' gratitudni, biex bih tikbru sama taslu għas-salvazzjoni mela hija rrieda t'Alla li aħna nikbru biex naslu għas-salvazzjoni u għalinna biex inwarbu il-wiċċ bieħor u lejra u l-erq għax huwa gwaj għal-Kristjan li jgħid li hu Kristjan u jkun wiċċ bieħor iqarraq bih innifsu b'ta' madwaru u jkun minflok jimxi bis-sewwa blejra. Il-mulej għalina daw l-affarijiet warbuhom li kontu intom tagħmlu u jien inkluża fl-injoranza ta' qabel tagħna. Mela rridu nitgħallmu. We have to unlearn what we have learned. Dak li l-ġibdiet tal-ġisem tagħna kien jgħidilna biex nagħmlu, illum irridu nitgħallmu biex nagħmlu bil-kontra. Jekk aħna ġenwini u veru rridu noġbu l-Alla. Ftit ilu intqajt ma' oħt oħra u qalt li pastor xi ġrali. Għattila x'ġara lilek issa. Qalt li mort x'imkien qudiesa tradizzjonali, qalt li għax bil-fors minħabba bil-fors, jiġifieri għax kellha xi funeral ta' xi ħadd. U qalt li ma nieħux pjaċir immur il-funerali, imma taf inti bħala sens ta' rispett mort. Leħe, sewa għamilt. Qalt li imma dak il-ħin. Il-mulej fetaħ li għajnejja għall-ispirtu. Palma għamel il-profeti tal-Alla. U raw kemm għandhom protezzjoni, raw kemm hemm xi jater iduru madwarhom, u raw il-mulej kemm itina l-għajnuna biex nelbu lil dak li huwa jiġri warajna. U qalt li mar, pastor, daw kienu nies li kollha kważi jiġu minni. Itziju, itzija, mhux minni minn di l-oħt. Il-mama ukoll l-aħwa. Qalt li bdejt narahom kif jidhru spiritwalment. Anka l-aħwa. Kif jidhru spiritwalment. Qalt li bdejt narahom kollha mejta. Kollha mejta. Qalt li il-mulej beda jgħidli anka dik, anka dak li taħseb li hu jew hi ħajja, mejta wkoll, mejjet ukoll. Dak il-ħiftakart fl-Apokalissi meta f'waħda mill-knejjes il-mulej qalla int għandek fama li inti ħajja imma fir-realtà int mejta. U qalt li tant bdejt nibki. Qalt li bdejt nara lill-oħrajn qed jibku għal-mejjet li kienet sejju. Qalt li kulħadd tidemma. Qalt li wienet nibki għalihom għax kollha mejta. Tifhmuni? Għalhekk għandna bżonn l-aħwa biex veru nimxu b'ġenwinità. Nitolbu l-Alla biex jiftħinna għajnejna u widnejna spiritwali ħalli naraw dak li ma jidirx fl-għajnejn naturali, ħalli nitolbu għal dawk l-nies li minn għalihom li huma dawl huma biss dlam. U mhux qed nitkellem għan nies tradizzjonali u nies hekk kultant jista' jkun in-nies li aħna narawhom bħala qaddiesa tal-Alla huma fejn huma jista' jkun hawn għax il-Knisja in-nies magħmula minn nies, magħmula minn ħafna. U mhux kien kull min jisma' l-kelma tal-Alla huwa bil-fors tal-mulej. U għalhekk illum il-mulej fil-ħnina tiegħu nikteb tagħna l-opportunità li nagħmlu eżami ieħor tal-kuxjenza mill-eżamijiet l-oħra li ġġa minna. Għax fil-grazzja tiegħu il-mulej idum ħafna biex jadab u jrid lil kulħadd
li jkun fil-lista ta' dak li aħna kantajna li ngħidu is-salvazzjoni tagħna nafuha lil mulej tagħna. Ma jrid il-ħadd li jintilef. U l-mulej bħalma dik l-oħt kienet qed tara l-istat spiritwali ta' dawk in-nies kollha li kienu kulħadd mejjed u beda jgħid anka dik, anka dak, qalt li anka l-ommi stess ħadd il-permess minn għandha biex ngħidha dil-biċċa xogħol. Qalt li ommi stess qed nara tibki issa lill-omm mhux kulħadd iħobba. Imma tgħid li qed tara l-omma stess qed tibki, qalt li l-mulej Alla dawn nies ta' wiġġ ieħor. Dawn nies li qed jagħmluha tallax ta' parsi huma imma qegħdin ikunu ipokriti. Qalt li r-raġuni li ħafna minnhom kienu mitlufa kienet l-ipokresija tagħhom stess. U l-ipokresija tista' tkun tagħna nfusna mulej Ġesu nitolbok tejna u turina jekk aħna uħud minn dawk l-ipokriti biex ma nibqarqux iżjed u llum nagħmlu ndiema perfetta veru tal-wej kif jarana l-mulej ħalli il-ġurnata li tiġi għalina mulej Ġesu tkun ġurnata ta' ferħ mhux ġurnata ta' xokk kbir għax l-għadu qed iqarraqna. U għalhekk il-mulej qed jgħidilna warbu il-wiġġ ieħor. Warbu kull warbu kull ħażen, warbu dak kollu li kontu tagħmlu qabel fl-injoranza tagħkom u kunu ġenwini vera tiegħi. Ibnu karattru bi gratitudni ħalli meta tagħmlu hekk u tgħixuh il-Kristjaneżmu, meta tqum filgħodu u tgħidlu jien ngħidlu grazzi mulej ta' din il-ġurnata, il-mulej jieħu pjaċir bik u jgħidlek dik il-grazzi qed tgħidili mill-qalb, dik il-grazzi qed tgħidili għax ġenwina mhux jgħidlek billi qed tgħidli grazzi mill-fom biss imma fil-qalb mhix edem. Kemm hu jibes l-Evanġelu l-aħwa. Kemm mhix easy għalkemm il-mulej qalilna l-madma tiegħi huwa ħafif. Ħanibda t-tieni waħda ta' Isek ma kollix xin bat inkompli għam mx taħmel. Jew bqa' waħda minnhom l-lum l-erba' ta' fost il-ġimgħa. It-tieni waħda. Karattru ta' gratitudni. Taf x'jagħmel? Jissagrifika ruħu. Jaf jagħmel sagrifiċċju. Jien niftakar minn dukon żgħira, il-papa tiegħi kien jgħidli binti tafu li jiena tifla waħdi. L-imħabba hija sakrifiċċju. L-imħabba mhix bil-paroli. Murajdli li wara tant snin illum ħanipritka fuqha. Għax Ġesu Kristu li tant ħabbna għamel sagrifiċċju għalina. U kien sagrifiċċju ħaj tali l-nifsu għalina biex daw kollha li jemnu fih jisalvaw u ma jmorrux fl-infern. U ismu huwa mħabba. U jekk isimna u bħal Ġesu Kristu għax aħna ngħidu li aħna Kristjani għandna Christ in our name u ma nkunux giddieba, irridu nkunu mħabba. U jekk irridu nkunu mħabba, irridu nkunu nies li kapaċi nagħmlu sagrifiċċju. U jekk mhux kapaċi nagħmlu dak is-sagrifiċċju fil-ħajja għal ħadd ieħor, il-Kristjaniżmu tiegħek huwa zero jew tiegħi Alla ħares qatt inkun hekk. X'sagrifiċċju hu? Mhux sagrifiċċju tittamel biex tmur b'wiċċek il-qudiem ix-xandar l-Evanġelu qalb lill-Pop. Mhux sagrifiċċju meta inti taf illi daw se jobsqulek, se jtuk bis-sieq u se jgħidu fuqek u se jinjorawk u se jirriġettawk u inti tkun bold biżżejjed li tibqa' sod fix-xandir tal-Evanġelu. Mhux sagrifiċċju tittamel biex toħroġ mill-kumdita ta' darek u tmur ix-xandar qalb dawk in-nies li ma jafuhx. Anka jekk inti forsi mort x'imkien għal bżonn ħanaħdu aħna n-nisa. Immorru nagħmlu, m'għadniex nagħmluhom, id-dwiefer, jew immorru nagħmlu xarna, jew immorru nagħmlu facial. Ma għamiltu tajjin imma nismagħhom jgħidu facial. U affarijiet bħal daw. Mela tmur hemm għal persuna li ma tafx il-mulej. Tibda x-xandrila tajt illum ħan irriskja. Jew ma se tħares lej iżjed, jew ħadd ikkenselja li l-appuntament jew se taċċetta. Riskju. Sagrifiċċju, riskju. U bħalma qalt li waħda Kristjana li nafa jien stess.
Għalt li mort inneħħi l-ponot li qalet kella, miskina fonqa, u fwitxa, whatever, għalt li kull ponta li bdiet neħħili, dejt inti oħra. Għalt li bdejt najdila, aċċetta l-mulej, Ġesu bħala s-sit tiegħek, ħatmur il-ġenna. Għalt li taf x'kienet ir-reaction tagħha Marjel. Għaltila x'kienet? Għaltila tiġix tgħidli li inti tiġġudikani. Għaltila u jien li tant naqdi l-klijenti sewwa, ara x'għandu x'jaqsam. Meta l-Emil tagħna huwa biċċa maħmuġa quddiem Alla jgħidilna l-mulej. Meta tant naqdihom sewwa l-klijenti tiegħu, di titħallas mhux b'xejn tagħmlu xogħol, imma dik ma tagħtix kasu. Tant naqdihom tajjeb, jien mara sewwa ta' x'qed inti tiġi tiġġudikani li semmur l-infern. Għaltilha m'inti mwilda mill-ġdid. Xi tfisser għaltilha? Għaltilha xi kelma tal-Alla tajt jekk inti m'intix imwilda mill-ġdid. U taf il-Ġesu bħala sidek u taġixxi u timxi according to his law, ma tistax assolutament tissalva. U ħallina minnek għalta tiġi tajli semmur l-infern. Dan huwa l-istat tal-injoranza tal-pagan. U għalhekk irridu nkunu dawl fid-dlam. Però kelma tal-Alla tgħidilna wkoll tali once li mbagħad ma jaċċettawx farfar u tlaqlem. Sagrifiċċju, ejja naqrawha. F'Pietru wkoll ħankompli naqra, l-aħħar li kellimtkom l-ewwel Pietru 2:1 ħankompli naqra. Ħuti eżis, tistaġbux, ismawni biss. Tistaġbux għax tinsabu fil-forġa tan-nar, għax taf x'jagħmlulna. Li ġiet fuqkom biex irġarrabkom, għax minn kollox jaqlalek l-għadu. Palli kieku ġratilkom xi ħaġa mhix tas-soltu. Imma ifirħu, għax bekk intom qegħdin tissieħbu fid-dbatijiet ta' Kristu, is-sagrifiċċju, biex aktar tifirħu u titennew fid-dera tal-glorja tiegħu. Għalhekk il-mulej jgħidilna count it all joy, però din l-iskrittura wkoll tafżana, għax bniedem avżat nofsu armat. Li jekk intom jew jekk jiena l-ewwel waħda jiġrilna xi affarijiet, xi ħaġa, okay, taf xiġri, għax ngħidlek minn kollox għala. Aħna ma rridux naġixxu għal dak l-oġġett li għalanna jista' jkun ta' kuljum, sewwa biex jaqtalek qalbek, bħalli kieku ġratilna xi ħaġa mhux tas-soltu, qed tisma', qed tisimgħu. Għax huwa normali għal min jaċċetta lil mulej li l-għadu ħajġiblu xi ħaġa quddiem wiċċu u tista' tkun xi ħaġa kbira. Okay? Biex taqtalek qalbek, għaddiju l-Kristjanizmu u tajdlu bye mela spiċċutien. X'inhi l-arħaġa li jista' jġrilu l-bniedem? Sentenza ta' mewt? Kif kont qed ngħid lil-oħtna hawnhekk illum, ħanajt lilkom kollha. Pawlu x'qalinna? San Pawl, x'qalinna? Jekk jien nibqa' fil-ġisem, ikun ta' ġid għalikom. Mela jekk jien nibqa' ġol ġisem hawnhekk fid-dinja jtini l-omor il-mulej, huwa ta' ġid għalikom, għax qed inxandrilkom l-Evanġelu. Imma jekk jien ma nibqax fid-dinja, ċaw, forsi whatever, sewwa, ikun ta' ġid għalija. Għax inkun fil-ferħ tal-mulej. X'nambu għalli nibqaw f'did-dinja ma nafx meta. Jien ma rridx nibqa' f'did-dinja fl-eternità. Veru, hawnhekk għandna l xiex ngħixu wkoll b'mod partikolari, min ikollu l-familja, min ikollu tfal żgħar, tifhimha għax ikollhom bżonn ukoll rajt hemm da. Imma jekk mhuwiex għax-xandir tal-Evanġelu, jew biex titlob il-taqrabatek u madwarek biex forsi jikkonvertu u jsiru jafu l-Kristu u ma jmorrux l-infern, m'għandniex nagħmlu li nibqgħu. Għalhekk il-mulej qalinna ma rridux norbtu qalbna ma' din-dinja għax din-dinja mhix darna. Aħna kollha maħluqin mislu fina l-perjodu żgħir. Ħalli mbagħad immorru ngawdu kif oriġinarjament il-pjan kien l-Alla dejjem. Għal dak irridu nissiltu mhux għal din-dinja u għal dil-ħajja. X'jista' jġiblek l-għadu? L-ar ħaġa sentenza ta' mewt. M'hemm l-ebda mewt li tista' titrionfa fuq il-ħajja. Għax Ġesu Kristu għam kif kantajna hemmhekk tela fil-glorja bħala ħaruf talla. U għans li tela fil-glorja, aħna nitilgħu miegħu fil-glorja tiegħu.
għalhekk aħna dejjem vittorjużi. Jekk nibqgħu f'did-dinja naħdmu għalih u jkollna stennija li ħanarawh. Jekk ma nibqgħux f'did-dinja, xorta għandna ferħ, anzi ferħ iktar qabel. Mhux hekk. Hekk. Loġika l-biċċa. Ja loġika l-biċċa, imma l-loġiku common sense ma tantxu common jgħidu. Jisu kulħadd maqbut ma' d-dinja isal dejjem. Xi pjaċir. Mela, kif qalt li waħda, għajt iċċassata l-mod kif kelmetni. Di l-istess waħda li għamlula insomma l-intervent għal-ponot. Għalt li tallimt. Li apparti biex nkun fid-dawl tad-dinja għal-pagani, ma nitħallax magħhom, ma' nies. Għalt li għax naf l-nies li m'għandhomx il-Kristu veru. Issa kienet taf fuq xi xani pritka. Għalt li wieġbieħor. Għalt li xin jaraw jgħidulek, għalt li xin titlaq jibdew jgħidu fuqek minn wara darek. Għalt li allura tallimt. Kemm jista' jkun inkun ar-rasi mal-mulej. Ġesu Kristu mhux hekk kien jagħmel imur ar-rasu mal-missier, kien anzi jimxi minn nofshom, kienu jkunu jridu joqtluh, jallinhom u jitlaq. U hekk irridu nagħmlu aħna. Meta naraw li n-nies tad-dinja u l-nies pagani qed ipaxxu fil-vojt u qed iqasqsu, eċetera, mhux aħna nqasqsu bħalhom. Għaliex il-kelma rajnija ftit ilu meta għattilkom warbu, evitaw, neħħu. Fost oħrajn kien hemm miktub, tiftakru, tqasqis. Rajtilkom di, wara, l-ewwel Petru 2:1. Neħħu kulejra u kull xorta ta' tqasqis. Mela, mhux nagħmlu nibqgħu nirrepetu tal-antik, imma nagħlqu ħalqna. Jekk iridu jqasqsu fuqna huma jqasqsu, qed tagħmilha x-xogħol tiegħek tal-mulej bħala sagrifiċċju, ħadd mu ħajħu pjaċir jisma' ħadd ieħor jgħid fuqu, imma jekk jgħidu fuqek għall-Vanġelu, ifraħ li xi ħaġa tajba qed tagħmel, mhux tibkej, mela nkomplu. Jekk tkunu vers 14, jekk tkunu mkasbrin, isma'wa, minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjien intom, il-mulej jgħidilna, għax fuqkom għandkom l-Ispirtu tal-glorja li hu l-Ispirtu Santu tal-Alla. Xi pjaċir kemm sabiħa din l-iskrittura. Ħanerġa' rata, alla volja għandi ħafna x'ngħid. Imma jekk tkunu mkasbrin minn tal-familja, minn ta' madwarek, il-persekuzzjoni tiġi anke mill-household jgħidlek il-mulej. Jekk tiġi mkasbra minn whoever nies li suppost kienu ħbib tiegħek madux, minħabba l-isem ta' Kristu ħenin intom. Fuqkom għandkom l-Ispirtu tal-glorja li hu l-Ispirtu Santu tal-Alla, mhix ċarta tal jkollok fuqek l-Ispirtu Santu tal-Alla, l-Ispirtu tal-glorja li jirrenja fuq id-dinja u aħna nirrenjaw miegħu, mhix ċajta dieta, mhix xi ħaġa żgħira ta' sempliċiment bniedem ta' krigal u ħallejtu hemm. Għalhekk bil-mod il-motet nibniha biex ngħidilkom isimgħu. Il-mulet jatina nutrimenti, il-mulet jgħidna xanna nieklu, spiritualment ħalli konna tisħiħ tas saħħa tagħna spirituali, imma x'inhu l-akwist? X'ħan akkwistaw mela d-dinja tgħidlek, jekk tikol il-frott u l-ħaxix, inti se takkwista ħajja twila, mhux bil-fors ta' ma insomma, għax naf minn kien il-ħaxix u l-frott llum telaq, imma Kristu jagħtina ċertezza li jekk inti tiekol min din il-kelma tiegħi u veru tkun ġenwin u tipprattika training imħasbin kif qalilna, għandkom garanzija ta' ħajja spiritwali b'saħħitha iktar kemm tgħaddi żmien u iżjed kemm tikber li huwa s-suġġett tagħna llum. U għalhekk ngħidilkom Afżar din. Afżar il-mulej Afżar nkompli naqra. Jalla ma jkun hemm ħadd minnkom li jkollu jbati di l-arbatija, mhux għax qed tagħmel dak li Alla jrid, għax dak għalilek count it all joy. Imma jalla ma jkun hemm ħadd minnkom laħwa illi kolkom tbatu għax qattila, għax ħallila, jew għax qed tagħmlu l-ħażen u d-deni, jew qed tagħmlu dak li ma jiswix, imma jekk wieħed isofri għax hu Alla m'għandux minn xiex jistħi
Ekket tajdinna l-kelma? Mela l-gwaju, jekk aħna bħala nistalla u vera għanna l-Ispirtu Santu fuqna u mana, il-gwaju, mux għax jajdu kontra tana, jajdu. Il-gwaju, jekk jarawna qed naġixxu bħal pagani, nikdbu, nisirqu, namlu X u namlu Y, u jarawna f'postijiet li mus suppost inkunu, basta dawk, għax dik id-batija meta jibdew jgħidu fuqek. Mus se tieħu l-mertu tagħha? Kollhom raġun li jgħidu fuqek. Għalhekk il-pastor dak il-ħinatlu, nimxu bl-imħabba ma npaxxuhomx. Kellix għalfejn ngħidlu jien, taw jaf. Imma u għandu mottija u jien għandi mottija. Oh no, autorità. U jiena ħanajdilkom. Xi titgħamel, kulħadd għandu d-dilka tiegħu. No, autorità. Fisem Ġesu. U jien nirfislu l-kallu. Il-lustra. Anzi ma jaċċi waħda U għajja 5 minuti. Għadni t-tielet waħda. Bniedem b'karattru ta' gratitudni huwa bniedem illi juri, tgħidli mhux ovvja, obbedjenza ġa tkellimniha, fidi u mħabba. Tajdu li smajnija mid-darba, però ma naħdux for granted għax naraw ħafna Kristjani li la jimxu fil-fidi, ġarali, u laqqas jimxu fl-imħabba għax iġbetlaw u tuħux lem. Imma, l-aħwa, it-Thanksgiving propja meta inti tkun grat għal xi ħaġa, tibblokka. Bħal meta tajt blokk, da ma rridux fuq il-Facebook, blokk. Il-gratitudni vera, the true Thanksgiving, blocks selfishness. L-egoizmu tagħna, il-ġibdit tagħna, dawk tibblokkom il-gratitudni. Lejn Alla. U minn flok taf xirrenja? Bil-fors, meta tasar. Għax meta tasar, il-flotta joħroġ is-sugu. U mill-sugu li jibda joħroġ, jekk vera tgħix il-ħajja ta' gratitudni inti, jibda toħroġ. L-imħabba vera u l-ferħ. Għax l-ispirtu talla mhuwiex spirtu ta' grifex, mhuwiex spirtu ta' gergir, imma huwa spirtu veru ta' nuqqas ta' egoizmu bil-kontra ta' mħabba li kapaċi tixxerja mal-aħwa u ta' ferħ. Jekk qed jismani dal-brother kun imbierek, għandna ħafna ta' brothers li nħobbu ħafna u ningrazzjaw il-mulej għalihom. Imma għandna brother partikolari li jispikka u jekk qed tismani, taf li qed ngħid għalik, li dan mill-esperjenzi tiegħu illum jagħmel veru testimonjanza qawwija u dak li kienu illum jiġbor lill-oħrajn ta' triq bħalu. Jekk kien fi drogi jiġbor drogati, jekk kien jagħmel x'jagħmel isib xi ħadd bħalu bil-ġuq bħalma kienu u jaqbad imur. Hello, x'qed tagħmel? Brother, ċempiltlu dil-ġimgħa u ċemplu ġuġin. Qed insajjar la ġin għalli mami, għax mami fl-ispirtu. Għandek ħabti naqra ġellu, mhux għalija bista. Lu, tinsajjar bomma kbira għal dak ta' triq, għal liħor li qiegħed jgħix flar, għal dak li m'għandux jiekol. Għatlu sma li jista' jkun just in case, tatlu mek ma servikx il-bor, ma jgħidli bor moħra nagħmillek jien ta' għalli issa nikol naqra, għalli mmur għalli ħankum saħti biżżejjed biex inqassam. God bless you, brother. U għalkemm jiena stess ngħidlu ħejja, oqgħod attent, nafżaħ. Oqgħod attent il-min qed iddaħħal f'darek għax jista' jisirqek il-bniedem. Naf, u jisirquni. Imma l-mulej x'jgħidilna qalli. Mhux jekk jitolbok oġġett bniedem intih kollox intih il-mantar joħodli li jrid u jogħġbu. L-importanti li nibqa' nagħmel rida tal-Alla, għallimnihom minflok għallimtu jien. Wow, dak frott tal-ispirtu, nirringrazzja l-mulej għalik, brother, għax nemmel li qed tismani bħalissa, ibqa' sejjer hekk. U iktar nies bħal dawk għandna bżonn aħna biex inkunu ġenwini, mhux nibżgħu. Wow, grazzi Ġesu. L-ewwel Ġwanni 5 jgħidilna kull min jemmen li Ġesu l-Messija u mwielet minn Alla.
U kol min iħobb li l-missier iħobb il-min twilet minnu mela ftitilu jinattilkom joy and love. Jinattilkom jekk tasara l-frotta u tkun frotta tajba, toħroġ l-mħabba. Għaliex toħroġ l-mħabba? Għax jekk inti tħobb l-Alla, tħobb l-kreatur tiegħu. Bħalma tilkom tas-song. Talmu li għaliex tħobb l-aktar id-diska għalili. Jibista ħobb iktar id-diska minnu jekk id-diska kreaw. Ipoġġija fil-qalb tal-bniedem biex iktiba. Kif nistgħu ma nħobbux lill-aħwa bl-ispirtu tal-Alla meta aħna kreati minnu? Tista' tajt inħobb l-Alla u ma tħobbx il-taħdejk. Jew ma tħobbx il-ħuk. Forsi jekk l-emil tiegħu mhux tajjeb tikkoraġih u rajt bikwiet ma jimpurtax u bil-paċi. Però tista' ma tħobbx l-aħwa u minn dawk jarfukom li intom tiegħi jgħidilna l-mulej li tħobbu l-Alla l-ewwel u li tħobbu li xulxejn bħalma Bravi, ħobbu l-xurxin jgħidilna l-mulej l-ewwel Ġwanni 3:11 għax l-aħbar li smajtu sa mill-bidu hija din li nħobbu l-xurxin mhux bħal Kajjin għax Kajjin qatel il-ħuħ li kien mill-ħażen jew mill-ħażin u qatel il-ħuħ. U għaliex qatlu qed naqra għax Emilu kien ħażin u dak ta' ħuħ kien tajjeb għax ġallet lejra. Mela jew vera nħobbu l-xurxin u mhux noqtlu l-xurxin bla ġirtana għax dak huwa li l-mulej għalinna li għandna nagħmlu ħalli minn hekk ikun jaf li aħna ġenwini. Se nagħmel nipprova l-aħħar 5 minuti l-aħwa u niġi għall-eluq. Nippruvaw. 5. Persuna ta' karattru integru, ġieli smajtuha din il-kelma, integru, integrità. Huwa persuna li jgħix ħajja ta' gratitudni. X'inhi integru fit-tixta? Honest and having strong morals. Onest u li għandu morali tajba. Il-Proverbi 10 vers 9 jgħidlek min jimxi dritt, ġifieri minnu integru, bl-Ingliż qiegħda he who walks with integrity, qiegħda eżatta l-istess waħda, walks securely, but he who perverts his ways will become known. Xi ġifieri will become known? Ħanaqra bil-Malti. Min jimxi dritt mal-mulej jimxi sod. Iżda min jawweġ triqatu jikdeb igerfex iħawwat, jinqabad. Bil-Malti għandna proverbju, m'għandux għalfejn jkun fil-Bibja, il-giddibhom qasir. Mela min jawweġ it-triq tiegħu ħajqabad ukoll. U għalhekk irridu noqogħdu attenti li nkunu integri. Jiġifieri li nkunu onesti u ta' morali sodi fil-mulej, ħalli ħadd ma jkollu għalfejn jgħid fuqna u jekk jgħidu fuqna fil-vojt, problema tagħhom u ġejt għalina għax eżjed ikonna glorja fis-sema. Amen. Il-weda tal-Alla x'inhi? Isimgħu xi ġmiel għandna kemm għandna kwisti li ngħixu verament f'ringrazzjament tal-mulej bħajja ta' tidudni, mhux sempliċiment grazzi mulej. Proverbi 20 vers 7 jgħidilna the righteous man, jew bil-Malti ir-raġel li huwa ġust, walks in integrity, ir-raġel li huwa sewwa jgħix f'integrità, f'morali tajba u onest, u ara x'barka kemm sabiħa. His children are blessed after him. Bil-Malti ħanajdilkom, ir-raġel jew l-mara ġust li jimxi bir-reqqa ħenjin huma wliedu li jiġu warajh. Mela l-promiss tal-mulej, il-weda tal-Alla, jekk inti vera tgħix fil-ġenwinità tal-Alla, jekk inti vera integru, mhux biss qed tkawdi inti, imma wliedek stess il-mulej jgħidilhom li huma mbirka. Dik hija l-weda tal-mulej. Bħal meta darba tiftakru uliedi, ħanajdilkom hekk. Kont kellimtkom fuq il-weda lil mulej tiftakruha meta tħobb il-ġenituri. Meta inti tħobb il-ġenituri tiegħek, il-mulej wedek ħajja twila b'saħħitha. Issa hawnhekk għandna promiss oħra. Jekk timxi fl-integrità il-mulej jgħidilna fejn ikollok morali sodi, fejn ma toqgħodx tawwex lemmu law u tagħmel kompromessi, għax wieħed mill-ikbar dnubiet li l-mulej jara fajneh li jobot huwa li konna siq waħda fid-dlam u siq waħda fid-dawl. Kim xenglin, jekk inti timxi fl-integrità għandek barka kbira għalik u għal ulidek xi ġmiel l-isbaħ ereditali tista' tihom. Is-sitt waħda, bravery, xi ġifieri bravery? Inkunu kuraġġuża. Trid tkun kuraġġuż l-aħwa biex tgħix il-ħajja tal-Vanġelu ftit minuti oħra, right? Irridu nkunu nies
ta' ħila. Ħanaqra l-kom ftit skritturi, immur Joshua, 1:18. Allu l-mulej, mux dan il-kman tiegħi, għamel il-ħila, jiswat jgħid lilkom illum il-mulej, u qawwi qalbek, tibżax u titħawwaċ, għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tkun. Amen. Allora tibżax u titħawwaċ għax il-mulej għalenna li l-biża mhux ġejja minn għandu. The Lord has not given us fear, the spirit of fear, but that of sound mind. Li konna moħna tajjeb, li nkunu kuraġġużi u li namlu bħalla apostli u l-disċipli li għal-kem kienu jissawtuhom għall-Evanġelu baqgħu fermi u sodi fil-mulej. Grazzi il-mulej għal-menu li inna m'għandniex il-forka u qed isawtuna b'dak il-mod, imma xorta rridu nkunu kuraġġużi f'dan iż-żmien għax infarkok b'mod differenti imma ma jirnexxilhomx għax aħna għandna il-qawwa ta' Kristu. Il-kuraġġ l-aħwa huwa l-abilità li inti żomm sod fil-faċċa tal-avversarju. Mela l-avversarju minnu? L-avversarju x-xitan. Biex inti żomm sod f'dak li jibatlek minn tiegħu, inti titkun kuraġġuż. Inti titkun moħħok astut, trid tkun wise u li trid tkun wise biżejjed l-aħwa li rridu nkunu bħal ċerta profeti, pereżempju, jiġini frasi il-profeta Nehemija. Dar rridu jdaħlu f'basla, m'għandix iċ-ċans ngħidilkom l-istorja. Morru fiċ-ċuwa u darba plitkajtilkom fuqu. Rridu jdaħlu f'basla biex jidher ikraħ, imma da kien ispirat mill-Ispirtu t'Alla għallhom le għal dak l-istedina li tawh għaliex kien veru imnebbaħ mill-Ispirtu. Mela aħna mhux biss irridu nkunu kuraġġużi l-aħwa, imma rridu nkunu wkoll astuti, irrid ikollna l-erf tal-Ispirtu Santu u rrid ikunu nies ta' ħila kbira u l-focus tagħna tkun biss fil-mulej. Di għax ixkribta l-ewwel Tessalonkejn 2:2. Għalkemm aħna bħalma tafu, da Pawlu qalilna, ismagħ. Għalkemm aħna bħalma tafu batejna u żebilħuna fil-Filippin, qabel ma ġejna għandkom, għallhom it-Tessalonikin, imma għamilna l-qalb, għalhekk irtu tkunu kuraġġużi, aħna rridu nkunu, falla tagħna u fost ħafna taħbit xandarnilkom l-Evanġelu. L-aħwa, aħna wkoll ngħaddu minn ħafna taħbit, imma rridu nibqgħu sodi. Irridu nkunu, ġieli smajtuha l-kelma, vigilanti. Ġieli smajtuha? Watchful. L-annimal li jfakkarni f'dil kelma vigilanti huwa il-kokka. Għajnejha hekk. Jew seqer. Jiena ħobb nara daw il-cartoons ta' tfal ma' tfal. Tal-mulej. U f'daw il-cartoons ikun hemm ta' parsi soldati. Ikunu qegħdin qed jittawlu hekk minn floli biex jaraw kux ġejladu. Mela rridu nkunu vigilanti, rridu nkunu watchful u osservanti biex ladu ma jiġix bil-makakkerja tiegħu. Fil-fatt il-kelma tajdinna li blerfu proverbi, blerfu laqli isib it-triq it-tajba imma bluqatu il-boloħ ħażen tmexxihom. Mela ma rridux nkunu boloħ. L-aħħar tikka. Nkun laqta. Irrid ikonna karattru ta' dinjità. Jiġifieri rridu nkunu nobli, femilna u rispettabbli. Nuru rispett għaliex il-mulej huwa ta' rispett. Irridu naġixxu bħal renjanti, mhux biftaħir imma x'Alla huwa renjant u rridu naġixxu ta' nobli. Meta l-reġina, kieku ngħidilkom ġitaw ir-reġina, x'tagħmlu? Tqumu bil-wifqa, toqgħodu dritti, tkantaw, whatever. Mela, hekk għandhom ikunu n-nies tad-dinja x'in jarawna, mhux għax aħna xi ħaġa kbira, ma x'aħna l-Ispirtu t'Alla li jkollhom rispett lejna. U nieħu pjaċir meta jgħiduli l-aħwa fuq ix-xogħol ikunu qed jidaw. U mbagħad x'in jaraw lilna ġej tali. Hekk il-pjaċir tiegħi. Għax irridu naġixxu bħala persuni rispettabbli. U mhux inti tkompli magħhom b'xi daħqa pastaża għax inkella tkun waqqajt it-testimonjanza kollha. Irridu nkunu onorabbli bħala persuni li nuru l-unur, anke hawnhekk il-kelma tgħidlek titturi l-unur
għall-imħabba tal-mulej fl-ewwel Petru 2. Għall-imħabba tal-mulej baxxu raskom għal kull awtorità tal-bniedem, kemm għall-gvernatur, aħseb wara l-bniedem tal-Alla. U fl-ewwel Timotju 5 jgħidlek il-presbiteri, jiġifieri dawk li jxandru l-kelma tal-Alla, li jmexxu sewwa ikun jistħoq ilhom ġieħal darbtejn l-aktar dawk li jagħmlu x-xogħol tax-xandir tal-Evanġelu u tat-talim. U għalhekk l-aħwa, mhux qed ngħidilkom hekk għax jien qed nagħllem bħalissa, imma x'il-kelma tal-Alla tajt hekk. U ejja nitgħallmu anke mill-kulturi oħra, pereżempju, kulturi Afrikani, kemm nieħu pjaċir narhom. Il-mod kif jimxu mal-pastors tagħhom. B'dik ir-reverenza, mhux Alla huwa l-ewwel imma b'rispett u kif wow. Aħna Malta, peress li ma kenniex knejjes bħal tagħna, Kristjani, li jidħlu ġol kelma b'dan il-mod profond, imma ir-ritwali li kellna li konna nafu fl-ignoranza, emmnuni ngħidilkom, ridna nibdew mill-qiegħ, mill-ABC, biex nagħlmu lin-nies tal-Alla kif għandhom juru oner, unur, lin-nies li xandru l-Evanġelu u lill-pastors antipatka lina, għax ħafna drabi naqbdu xi brother ngħidu l-umur tkellem inti fuq l-oner, biex ma nkunux aħna li qed nitkellmu għalina nfusna. Imma dik hija l-kelma tal-Alla. U naqtawa li ngħidu l-xulxin anke l-pastors u whoever li jkun hawnhekk bisimhom, x'jiġifieri Gordon? Kol ma rajtu darbtej. Kemm int ignorant, bir-rispett kollu ngħidlek. Come on, learn the word of God. U tara mhux b'arroganza, imma kif trid timxi. Aħna rridu nimxu ta' ħielsa. L-10 waħda wasalt. Aħna rridu nimxu ta' ħielsa għaliex ħafna minna għadna ngħixu bħalli kieku nies maksin ġodnu. Kif konna ngħidu ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, veru. Għamilna dnubit kemm ridna, imma bis-saħħa ta' Ġesu Kristu dawk id-dnubit huma natfa li rridu nagħmlu huwa indiema mill-qalb, mhux noqogħdu nagħtu fuqna nfusna u nsawtu daqs li kieku ma nafu xejn, all right? U rridu nimxu verament daqs li kieku nies u hekk aħna ħilsa. L-ewwel Petru 2 fuq hekk kif fukajt darba 16 jgħidilna. Ejxu bħala nies ħilsa, mhux li tinqdew bil-ħelsin tagħkom biex bħalli kieku tattu l-ħażen, imma bħala qaddejja tal-Alla. Vers 17, għatu ġieħ lil kulħadd, ħobbu lill-aħwa kif għattilkom, qimu lill-Alla u weġġaw is-sultan li huwa naturalment xed titkellem għal dak iż-żmien ta' fuqkom. Mela li nixtieq ngħidilkom ħanalaq, okay? Importanti ngħidilkom rridu ngħixu fid-dixxiplina wkoll, għax il-mulej huwa dixxiplinat mal-poplu tiegħu. U bħala konklużjoni ħanatikom l-aħbar it-tajba tridu morru Apokalissi. Kif bdejt ħanispiċċa Apokalissi 7, anzi ħanibda minn 2, Apokalissi 2 jgħidlek lir-rebbieħ ismawa. Minu r-rebbieħ? Li nimxu fil-kelma tal-Alla, li nimxu b'lifestyle ta' gratitudni, kif kienu s-suġġett tal-lum. L-rebbieħ, ebda ħsara, wasalt, ma ser tamillu it-tieni mewt. Ebda ħsara l-aħwa. ċajta ta' ebda ħsara, għas il-mewt ma tista' tmisna. Mhux dik biss. Apokalissi 7 jgħidlek, Alla jħares lil min? Lil qaddejja tiegħu. Mela jekk qed ngħixu ta' qaddejja kif rajna, ħajħaresna niftakru li anke jekk ngħixu ngħaddu nimxu f'witt mudlam, aħna nirsu fuq is-srib u l-iskopjuni mhux hekk ngħidu kemm indumu ngħidu is-Psalm 91. Jekk ikun verament revelation, m'għandniex għal xiex nibżaw. Issa, l-aħħar żewġ skritturi, fl-Apokalissi 7, vers 2. Jgħidilna. U rajt anġlu ieħor ġejjin il-ġudizzi. Bħalissa qegħdin fuq il-ġudizzi tad-dinja, taraw il-pestilence, il-mard, dak kollu li qed jiġi. U rajt anġlu ieħor tila bis-siġġiel talla l-ħaj min-naħa tal-vant, dalwaqt nispiċċa, vera. U bleħen għoli għajat lill-erba' anġli li lilhom kienet tingħata s-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u l-baħar. Mela daw l-anġli kienu hemm apposta l-ġudizzju biex jagħmlu ħsara lill-art u l-baħar. U x'qallhom? Tal-aħħar,
Għallhom tamlu l-homx ħsara lill-art u lill-baħar, mulej qal lill-anġli u lanqas lis-siġar underlined. Sakemm ma tkunu stampajtu is-siġil fuq il-ġbin tal-qaddejja tal-latana. Ma timbru! Wow! It-timbru lil-mulejjatina li għandna l-ispirtu Alla li huwa magħna u jgħix ġo fina u nkunu ġenwini. Huwa dak it-timbru li meta jiġi l-ġudizzju u jiftaħ is-sejl, orajt il-mulej u l-anġlu jiġi fuq id-dinja fuq l-art biex jinżel in-nar u jinħarqu s-siġar u da. Għafżhom il-mulej qabel ma tagħmlu dan. Tmissux il-dawk li huma tiegħi. Għanna l-fejn kunu ferħana li namlu dali għalinna l-mulej li għanna namlu u għawnek se niġi għall-indima l-aħwa għalli vera nkunu zguri li aħna tijaw u plasek issa tagħmel ħafna aktar sens l-ewwel skrittura li tajtkom fil-bidu meta kantajna u ħanarġaw nkantawa mill-qalb wara l-indima li kien hemm kotra kbira ta' nies minn kull ġens u minn kull tribu bil-kull lingwa sewu qudiem it-tron u qudiem il-ħaruf li bsin il-bistwal kif għattilkom bojot u għandhom il-palm f'idejhom u għajtu bleħen qawwi u bdew jgħidu s-salvazzjoni nafu għal-Alla għandna l-fejn ngħidu li s-salvazzjoni nafu għalilu u mhux bil-ħila tagħna li qiegħed fuq it-tron u fuq il-ħaruf mellejja nkunu ċerti li dak li bdejt illum li għattilkom ħankunu ċerti li nkunu qegħdin wieħed minn dawk in-nies li qegħdin ifaħru l-Alla u jkunu salvati verament billi nkunu ġenwini. Umu bil-wifqa u nirringrazzjaw lill-Alla ta' din il-kelma daqshekk friska u sabiħa li għalinna llum li rridu ngħixu fit-Thanksgiving għal dejjem li rridu jkollna karattru ta' gratitudni mhux biss li ngħidulu bonġu fil-għodu missier grazzi ta' dil-ġurnata ejni biex nimxi fit-triqatek ħanamel dak li tritent imma vera ngħixu f'dak li għalinna l-mulej li għandna ngħixu. Mulej Ġesu għajdu għamija ħanamela ġenerali ħalli tkunu tistgħu tilqgħux illum l-erba' u forsi hawn xi ħadd ġdid ma jimpurtax nintaqa' miegħu jiġjaw il-bqija tkunu tistgħu tmorru l-aħwa ejjew nindmu verament mill-qiegħ ta' qalbna għal kemm il-darba ma għexniex f'daw l-ingredjenti illi għadni kif tkellimt fuqhom illum. Għajdu miegħi, Mulej Ġesu, jiena nemmen fik bħala binalla l-ħaj. Illum niddikjara li nagħmlek is-sit tiegħi u minn issa l-qudiem nqaffir li mulej għaliex nixtieq li nimxi fit-triqatek u mhux iżjed fl-injoranza ta' kif kont qabel missirejni fejn minix kapaċi nagħmel jien li ttini l-għajnuna sopranaturali biex ngħix fil-qdusija, biex ngħix fis-sagrifiċċju għalik, biex ngħix fil-fidi fl-obbedjenza tiegħek, biex ngħix fl-imħabba lejk u lejn xulxin, biex ngħix fl-integrità u b'onestà, biex inkun persuna ta' ħila, biex inkun persuna vigilanti, attenta l-għadu, biex ma nħallix jiġibni f'nazba. Mulej grazzi tal-li tejni biex inkun nobli, naġixxi bl-rispett u b'dinjità u aħfir li tal-li ma milġ daw kollha qabel. Ejni biex naraf li jiena ħieles u ma nibqax ngħix iżjed ta' persuna midimba, imma ngħix b'ringrazzjament ta' dak li għamilt int. Ejni biex nimxi fid-disciplina tiegħek Mulej Ġesu, għax l-għajnuna tiegħek hija ħafna aktar milli biżżejjed biex inkun maħsul bid-dem tiegħek u ngħix kif tridni int. Aħfir li Mulej, meta hemm xejn blejra, aħfir li Mulej, meta ma ħabbejtx il-ħuti, aħfir li Mulej, tal-li mimxejx kif għatli inti Lord Jesus, aħfir li tal-li qarraqt biha nnifsi u għamilt il-ħażen. Għax il-kelma tiegħek tgħidlek li jekk jien nagħmel il-ħażen ma nistax nara wiċċek, imma jekk jiena nimxi fil-karattru li għattinna llum ta' gratitudni kontinwa bl-email inti tieħu pjaċir bija Mulej Ġesu u nasal biex nara wiċċek u ngħajjat mal-qaddisejn fil-mument tar-rebħa. Grazzi Ġesu,
Grazzi ħaruf talla għax lilek biss naraf is-salvazzjoni tiegħi. Amen u alleluja. Nixtieq illi nsellem il-YouTube hawnhekk u għal min jixtieq jiġi il-fellowship hawnhekk River of Love nintaqgħu kull nhar terba, kull nhar ta' Sibt fis-seba' u anke l-ħadd filgħodu tkun bl-Ingliż għal foreigners ejjew u taraw kemm hu tajjeb u l-mulej tagħtux każ li jgħidu fuqkom għax kif tkellimna llum forsi tibżgħu tiġu ħabba n-nies. Count it all joy l-arbiċċa wara li jgħidu fuqkom fuq il-ħażen imma jekk jgħidu fuqkom fuq il-ġid ħudu pjaċir għax kbira hija l-ħlas tagħkom fis-sema. Amen u alleluja.